Is-sena li għaddiet 2220 persuna talbu l-għajnuna tal-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali minħabba każijiet ta' vjolenza domestika. Dan tħabbar f'konferenza bħala parti mis-16 il-jum ta' attivizmu kontra l-vjolenza domestika fejn intqal ukoll kif jekk aktar persuni jkomplu jfittxu l-għajnuna dan in-numru se jinqabeż din is-sena kif sal-aħħar ta' Ġunju li għadda diġà ffittxew l-għajnuna 1889 persuna. Minaħa l-oħra n-numru ta' aggressuri li ffittxew l-għajnuna wara li realizzaw li għandhom problema s-sena l-oħra kien ta' 107. Dan fil-waqt li sal-aħħar ta' Ġunju li għadda diġà talbu l-għajnuna 123 aggressur. Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela sostniet li fl-aħħar xhur pajjiżna kompla jinvesti sew f'servizzi importanti ta' ħarsien li għenu mhux ftit. Nemmen l-isfida tal-vjolenza domestika mhix problema individwali, mhix problema ta' settur partikolari, iżda hija sfida tas-soċjetà kollha kemm hi. Tkellmet ukoll Jade Cini, vittma ta' vjolenza domestika. Huwa importanti ħafna li jekk inti taf, jekk inti parti minn din il-problema soċjali jew vittma ta' vjolenza domestika, huwa importanti li mhux biss titkellem imma wkoll li tgħin u tkun ta' għajnuna għal kull min ikollu bżonn. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS sostna li l-Fondazzjoni dejjem kienet fuq quddiem fil-ġlieda kontra il-vjolenza domestika. Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali, partikolarment l-Aġenzija Appoġġ, huma l-pionieri li bdew jaħdmu kontra l-vjolenza domestika f'pajjiżna meta twaqfu 27 sena ilu. Illum m'għadniex waħedna, l-attività tal-lum, il-konferenza tal-lum uriet kif bħala soċjetà għaw ħafna stakeholders li qegħdin naħdmu flimkien biex kuljum niġġieldu kontra l-vjolenza domestika. Il-Ministri għall-Ġustizzja Soċjali u l-Ugwaljanza saħqu fuq l-importanza tal-edukazzjoni u li l-effetti devastanti tal-vjolenza domestika jkunu spjegati sa minn etajiet żgħar.